X'inhuma bonds, x'inhuma isma, kif għandek tippjana flusek, x'karriri hemm fil-qasam finanzjarju. Dawn kienu l-qofol ta' proġett li sar b'inizjattiva tal-Borza ta' Malta b'kollaborazzjoni ma' Education Plus u studenti tal-Alternative Learning Program. Permezz ta' filmati osra li saru minn studenti tal-Multimedia tal-ALP, l-istudenti familjarizzaw mad-dinja finanzjarja u kif taħdem. Bradley Kassar, wieħed mill-istudenti, spjega x-xogħol li sar tul ix-xhur tas-sajf. Mela, bażikament bdejna billi ntqajna hawnhekk għamilna laqat u ftehemna kif ħanħorġu l-features u mbagħad bdejna billi ġejna niffilmjaw nduru postijiet biex niffilmjaw postijiet differenti. U mbagħad bida l-proċess tal-editing. Lestejna l-editing f'perjodu naqra mhux ħażin. Il-ħin kien preċiż u ħriġna bil-materjal tal-features tagħna. Cliff Patch, manager fiħdan il-Borza ta' Malta, stqar li għal-viżjoni tal-istess borza li edukaw dwar id-dinja finanzjarja lill-istudenti. Parti mir-rol tal-Borza ta' Malta nħossu huwa li se tkun education. Rridu nżidu il-livell ta' financial literacy li hemm fis-suq u allura ħadna inizjattiva flimkien mal-Education Plus li nkrejaw 7 slots, 7 features osra bejn 3 minutes u 5 minutes li jagħtu ċertu basic financial information, financial literacy fuq kunċetti li aħna nieħdu for granted, imma ħafna nies hemm barra ma jkunux jafu ċertu kunċetti, ma jkunux jifhmu ċertu kunċetti ma jaħsbux fuqhom. Patch innota l-interess tal-istudenti f'dan il-qasam kien wieħed qawwi, xi ħaġa li kkonferma l-istudent Bradley Kassar li filwaqt li juża l-ħiliet tiegħu biex setgħu saru l-filmati fehem iżjed il-qasam finanzjarju. Ifhem għall-bidu kont isni dak it-tip x'edin jgħidu mhux qed tifhem xejn, però by the end titgħallem. L-istudenti li ħadu sehem fit-tħejja tal-filmati osra ingħataw ċertifikat li fi kliem il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo ifisser il-ftuħ t'opportunitajiet ġodda. Fil-fatt, l-istess studenti issa għandhom iċ-ċans ikomplu jistudjaw f'istituzzjonijiet oħra bħal MCAST. Evarist Bartolo faħħar il-ħidma kollaborattiva li qed tkun ta' benefiċċju qawwi fl-edukazzjoni tal-istudenti.